Il-konklużjonijiet inkwetanti tal-Awditur Ġenerali fir-rapport dwar il-proċess ta' xiri ta' żejt huma kollha fatti. Saħaq dan l-Awditur Ġenerali nnifsu meta kien intervistat mill-midja tlieta filgħodu. Dawn huma nuqqasijiet amministrattivi illi wieħed sab. Issa n-nistana kull ma jirrapportaw ma jivvintawx jiġifieri jkunu fatti reali. L-Awditur Ġenerali ikkonferma li nstabu diversi nuqqasijiet serji, speċjalment fit-teħid tal-minuti meta kien isir ix-xiri taż-żejt, u stqarr illi din hija sitwazzjoni inkwetanti. U insista li f'dan ir-rigward diġà kien hemm titjib sostanzjali. Mill-att amministrattiv huwa nuqqas serju fil-kastana u nisperaw u fil-fatt diġà għandna provi li tranġaw ħafna. Is-sitwazzjoni tranġat minn mitu kważi bdejna aħna bil-investigazzjoni tagħna. Meta mistoqsi kien hemm korruzzjoni involuta, l-Awditur Ġenerali stqarri li bħalissa għaddejjin l-investigazzjonijiet tal-Pulizija u spjega li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika m'għandux poteri eżekuttivi iżda jħejju biss rapporti u rakkomandazzjonijiet. Wastqar dan waqt żjara li għamel l-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia fl-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika fejn kien milquh mill-Awditur Ġenerali Anthony Mifsud, Deputat Awditur Ġenerali Charles Degwarra u l-istaff kollu. Intant fid-diskors tiegħu l-Speaker enfasizza l-apprezzament tiegħu għar-rapporti li regolarment jiġu preżentati u li huma strumentali biex ikun assigurat li r-riżorsi pubbliċi qed jintużaw bl-aħjar mod possibbli. Sadan it-tant wara il-konklużjonijiet ibsin tal-Awditur Ġenerali dwar il-proċess ta' xiri ta' żejt fl-Ena Malta, il-Ministru Konrad Mizzi talab lill-Kummissarju tal-Pulizija sabiex jinvestiga. Dan bilan li jkun identifikat jekk seħewx prattiċi illegali fil-proċess ta' xiri ta' żejt fl-Ena Malta bejn l-2008 u Mejju tal-2011. Sadan it-tant it-tlieta filgħodu l-Speaker Anġlu Farrugia mill-żjara ta' kortesija fl-Uffiċċju tal-Ombudsman u saħaq dwar l-importanza ta' dan l-uffiċċju u x-xogħol li jsir fih danu. U stqarr illi kemm l-Uffiċċju tal-Ombudsman kif ukoll l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali huma ta' importanza kbira kemm għall-amministrazzjoni tal-pajjiż kif ukoll il-finanzi għaliex jassiguraw li jsiru checks and balances neċessarji fl-interess tal-pajjiż u taċ-ċittadini Maltin.